Minkejja li kienu introdotti inqas kawżi u minkejja iż-żieda fin-numru ta' ġudikanti u l-għajnuniet lill-istess ġudikanti, xorta waħda qed jinqatgħu inqas kawżi fil-Qrati u Tribunali Maltin. Sostna dan il-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler fid-diskors tiegħu fil-ftuħ tas-sena Forensi tal-Qrati tal-Ġustizzja u qabbel statistika tas-sena li għaddiet ma' dik ta' 5 snin qabel fl-2012. Fil-fatt fl-2012 kien hemm 5497 kawżi miftuħa. Fin-naħa l-oħra fl-2017 kien hemm 4543 kawżi miftuħa. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' kawżi deċiżi, fl-2012 kienu deċiżi 3743 kawża, filwaqt li fl-2017 kienu deċiżi 3333. L-Avukat Hisler spjega li dawn iċ-ċifri ikopru l-kawżi fil-qrati u tribunali ċivili u ma jinkludux il-qrati kriminali, għalkemm l-istampa fil-kawżi kriminali hija simili. Il-President tal-Kamra tal-Avukati kompla li minkejja li daħlu inqas kawżi żdiedu l-ġudikanti u żdiedu l-għajnuniet lill-ġudikanti bħal l-introduzzjoni tal-Court Attorneys, globalment xorta waħda nqatgħu inqas kawżi milli nqatgħu fl-2012. In-numri mhux qed jagħmlu sens u għalhekk naħseb li jkun xieraq li wieħed jara x'inhuma r-raġunijiet għal dan il-fenomenu fejn b'inqas kawżi introdotti u biktar għajnuna qed jinqatgħu inqas kawżi, tenna l-Avukat Hisler. Fl-aħħar diskors tiegħu bħala President tal-Kamra tal-Avukati kif fil-ġimgħat li ġejjin se jassumi l-kariga ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, l-Avukat Hisler esprima sodisfazzjon li sa fl-aħħar wara kampanja tal-Kamra tal-Avukati li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 10 snin intlaħaq bil dwar l-aħħar punti sabiex Malta ikollha liġi tirregola il-professjoni legali. Nuqqas dilu jinħass u l-iżdied wara l-tibdil soċjali u ekonomiku qawwi matul dawn is-snin. Fost il-punti ewlenin se jkunu indirizzati mill-liġi hemm definizzjoni dwar is-servizzi legali li jistgħu jkunu offruti esklusivament minn avukati u dawk li jistgħu jkunu offruti minn professjonijiet oħra. Id-ditti tal-avukati jiġu rikonoxxuti u regolati. Obbligu li kull avukat ikun membru tal-Kamra tal-Avukati. Jinħareġ ċertifikat annwali ta' prattika mill-Kamra tal-Avukati. Il-ċertifikat jinħareġ b'mod awtomatiku sakemm ma jkunx hemm raġuni legali li ma jiġġeddiġ. Introduzzjoni tal-obbligu tal-iżvilupp professjonali kontinwu. Obbligu ta' assikurazzjoni professjonali, jitwaqqaf reġistru tal-avukati li jinżamm il-Kamra tal-Avukati u iktar poteri lill-Eżekuttiv dwar ir-responsabiltajiet tal-Kamra tal-Avukati. L-Avukat Hisler qal issa il-ballun jinsab f'saqajn l-Avukat Ġenerali sabiex jippreżenta abbozz rivedut lill-Kabinett mill-aktar fis. Fl-ewwel diskors tiegħu fil-ftuħ tas-sena Forensi bħala President tal-Qrati wara l-ħatra tiegħu f'April li għadda, il-Prim Mħallef Joseph Azzopardi qal li fit-3 snin li ġejjin xejn inqas minn 9 membri tal-Bank tal-Ġudikatura se jtemmu l-karriera tagħhom bl-età, wieħed mill-akbar tibdil li qatt sar f'daqqa fil-ġudikatura. Tajjeb li jkun hemm pjan minn issa biex dan it-tibdil ikun maħsub minn qabel u mhux jiġri kif ġara ħafna drabi li jispiċċaw ġudikanti u jkun hemm dewmien biex inħattru oħrajn minn flokhom, qal il-Prim Mħallef. Fil-waqt li qabel mal-President tal-Kamra tal-Avukati li tnaqqis fin-numru ta' kawżi deċiżi hija inspjegabbli, madankollu qal li t-tibdil fil-kompożizzjoni tal-qrati bl-introduzzjoni ta' ġudikanti ġodda bil-fors se jwassal għal xi interruzzjonijiet fix-xogħol, speċjalment fil-qrati tal-appell. Il-Prim Mħallef iddedika parti mid-diskors tiegħu għal persuni li jħobbu jikkummentaw fuq il-midja soċjali dwar il-ħatrit ta' ġudikanti u x-xogħol tagħhom. Fakkar li kull ġudikant jieħu ġurament ta' lealtà lejn ir-Repubblika u l-poplu ta' Malta u dan il-ġurament jieħduh bl-akbar serjetà li jixraqlu. Il-ġudikatura Maltija mhix inferjuri għal ebda ġudikatura fid-dinja. Ma jfissirx li d-deċiżjonijiet tagħna ma jistgħux ikunu kritikati, imma din il-kritika trid issir b'sens u b'ċertu għarfien tal-prinċipji bażiċi tal-ġustizzja, tenna il-Prim Mħallef. Preżenti għal ftuħ tas-sena Forensi kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mari-Louise Colejro Preca, il-Kap tal-Oppożizzjoni u kelliem mal-Ġustizzja Adrian Delija, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici, l-Avukat Ġenerali Peter Grech u Primi Mħallfin emeriti.